namel in-nies bħal The Sims. Ġifieri kulħadd ikollu eżempju jien naf. Kulħadd. Le, mhux ikkontrollat, eżempju ma jekk inti bil-ġuħ, jien nara li int bil-ġuħ, eżempju jekk żdander is-sabbas. Mhux hekk imma jekk jagħmel. Taf kif? Ent qed tgħid u mbagħad kemm titfalu. Tajba. Tajba, Ma diġà qegħdin kważi hekk. Imma tidher, kulħadd kollu kollox jidher. Ġifieri tikxef għajnek f'kelma waħda. Le, ma jenif mhux għamel, meta krea fil-verità, hekk qasem mal-fej, ġifieri dak xi jaqbdek il-ġuħ, kom tissiplikel. Issa l-problema, naf krejajni għal-problema. Mala, toqgħod fittex. Jiena kieku nkun il-bully tinsa ma kera di, il-bully tal-bulis imma. Xi ġifieri? Nibbulja l-bulis. Għaxaw ħafna bulis, ġifieri mhux Malta bil-sema. U xi kultant hawn min jitkessaħ bla bżonn, taf kif? U li kieku jiena għandi dak il-power. Inqedhom għal-frisk il-dawk in-nies. U mbagħad intihom talima ma biex jitalmu. Vendikattiv int bħala kreatur,